mulej għal-ixtrifna id-dawletijek bil-faraġ tal-qlub henna lina u f'jismek eħlisna mil-sarat li ġarrabna fid-dnub. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-erwieħ tal-familjaj ċefaj u Magro. Ija ħuti inkomplu din il-mixja tagħna wara l-mulej Ġesu, mixja li trid iġġeddidna f'inħabtu. U fil-waqt li narfu in-nuqqasijiet tagħna fiduċjusi fl-imħabba tiegħu u l-ħniena tiegħu nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int tħobb is-safa u troddulna mill-ġdid jekk nitilfuh. Mexxi lejk il-qlub tagħna, ħeġġiġna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex inkunu qawwija fil-fidi u ħabbrika f'għemil it-tajjeb. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej, misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u titbiet qalbu mill-mulej. Ikun bħal siġra tal-rar fix-xari li ma tara ebda ġid ġej, li tammar fart tikwi fid-deżert, art mielħa fejn ħadd ma jammar. Imbierek il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej. Ikun bħal siġra ħdejn l-ilma mħawla, beruqa mxenxla lejn il-wied. Ma tibżax meta tiġi sħana, il-weraq tagħha jibqa' jħaddar. Fis-sena tan-nixfa ma tinkettx u ma tgħedix milli tagħmel il-frott. Fuq kollox qalb il-bniedem kollha għerq u mħassra min jifhimha. Jien hu l-mulej li nifli l-qalb u narbel il-ġewwieni biex nagħti l-kull wieħed skont imġibtu, skont ma jkun jistħoq emilu. Il-kelma tal-mulej. Ħieni l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħieni l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħieni l-bniedem li ma jimxiex fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblieħa, imma fil-liġi tal-mulej ilha għaxqa tiegħu lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ħieni l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn nix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbielx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ħieni l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-riħ għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Ħieni l-bniedem qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Ħen jindawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira u jagħmlu l-frott billi iżommu sħiħ. Gloria u tifħir lilek Kristu.
il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: kien hemm raġel qani jilbes il-porpra u għażel mill-lifjen. Il-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. Wieħed fqejr jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed ħdejn il-bieb ta' daru bix-xewqa li jiġba b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilaqgħu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqejr miet u l-anġlej ħaduh fi ħdan Abram. Imbagħad miet ukoll il-għani u difnuh. Dan kif sab ruħu fid-dbatijiet ħorox fart l-imwiet refa' ħarstu u mill-bogħod lemaħ lill-Abram b'Lażru fi ħdanu. U wolla leħnu u qallu: Missier Abram, ikollok ħnina minni u wibat lill-Lażru billi ta' ibil tarf sebgħu fl-ilma ħajtaffi n-nixfa li għandi fil-sieni għax qiegħed ninħaraq wisq f'dan in-nar. Qallu Abram: Ibni, ftakar li jittajjeb tiegħek irċivejtu f'ħajtek, hekk ukoll Lażru il-ħażin irċivih f'ħajtu. Imma issa huwa hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li inti qed tbati. Barra minn dan hemm vojt bla qies bejnkom u bejna biex min irid jaqsam minn hawn. Għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu il-għani: Mela nitolbok, missier, ibatu f'dar missieri għax għandi 5 aħwa ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' dbatijiet ħorox. Qallu Abram: Għandhom lil Mosè u l-profeti jisimgħu lilhom. Qallu dak: Le, missier Abram, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda Ġesu wieġeb l-Abram, iżda wieġbu Abram: Jekk ma jisimgħux lil Mosè u lil profeti, anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum eżjes m'għandux bżonn wisq ta' tifsir għaliex dan ir-rakkont li jirrakkonta Ġesu il-kol kemm aħna kapaċi nifhmuh. Jiena inżid biss 2 kelmiet li forsi tajjeb li naħsbu fuqhom. Il-fqejr x'kien jismu? Lażru. U l-għani min kien? Ma jgħidilniex il-Vanġelu. L-għani u persuna mingħajr isem. Għaliex l-għani ħafna drabi saħansitra jitlef l-identità tiegħu u jintrabat ma' dak li għandu. Fatti jekk tinnutaw ftejt xi drabi din tiġri anke fil-ħajja tagħna. Dak li jkun jgħid dok taf kemm hu senjur, imma qasint biss ma tafx ismu. Imma hemm xi ħaġa oħra iżjed profonda eżjes. Il-fqejr dak li jpoġġi it-tama tiegħu fl-ieħor, dak li qiegħed it-tama tiegħu falla, dak għandu isem. Min hu mimli bih innifsu blana tiegħu quddiem Alla m'għandux isem. It-tieni u l-aħħar punt biex nirriflettu
għax jien nista' nkun qed nagħmel ħajti u qed ngħixha bħal dan il-għana, bħal dan il-għani, bniedem ta' bla isem. Fid-dialogu li jgħaddi bejn Lani u Abraham is-sema jgħidlu bejna u bejnkom hemm wisa' kbir, hemm spazju, hemm kif ngħidu bil-Malti, hemm baħar jaqsam. Ħadd ma jista' jaqsam. Dan ma seħħx eżatt sempliċement meta miet il-Għani u Lażru, imma dan hu li d-dinja qiegħda ġġalna nagħmlu. Noħolqu id-distanzi bejn xulxin. Noħolqu il-firdiet bejnietna. Għax int emigrant ibqa' hemm tersaq xlaw, int ta' ġilda skura, int sinjur, int fqir mela titħallax magħna, int hekk. Ejjew nagħmlu eżami tal-kuxjenza tagħna. U nirrifletti u ngħid imma jien qed noħloq distanzi jew qed nibni pontijiet li jaqdu il-bniedem ma' xulxin u ma' Alla. Alla jbierek lil dawk li jħarsu il-kelma tiegħu b'qalb tajba. Ejjew nitolbuh biex aħna wkoll din il-kelma li nisimgħu tagħmel fina il-frott. Ngħidu flimkien ħatammar f'qalbna il-kelma tiegħek Mulej. Ħatammar f'qalbna il-kelma tiegħek Mulej. Biex il-Knisja ma tibżax tgħix u taħdem fost il-foqra u l-imwarbin, fil-waqt li tkompli tkun dejjem leħen profetiku li jsalva l-kull bniedem, nitolbu. Ħatammar kfina il-kelma tiegħek Mulej. Għall-organizzazzjonijiet kollha tal-volontarji ta' karità, ħalli huma jsibu l-appoġġ biex ikomplu jgħinu l-kull bniedem jikseb u jgħix fid-dinjità umana tiegħu, nitolbu. Marfina il-kelma tiegħek Mulej. Għalina il-koll biex tammar fina il-kelma tiegħek u aħna nerfu ngħixuha bimħabba lana lejk u lejn ħutna, nitolbu. U Alla, inti tifli il-moħħ u l-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Għenna aħna li aħna imsejkna biex narfu l-imħabba tiegħek u nuruha u naqsmuha ma' ħutna għax int missier tagħna l-koll u lil kulħadd tipprovdi il-ħobżna ta' kuljum, nitolbu. Ilqa' Mulej dawn it-talbiet tagħna u agħtina l-barka tiegħek biex nikbru dejjem fl-imħabba tagħna lejn xulxin. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Henna lina Mulej, henna lina, henna lina Mulej, henna lina. Lejk Mulej nollu qlub la jismana.
معنا فينيك هن علينا مولاي هن علينا صوبنين ميدنوبي تعليماتي ميدولبوك تروتي المافرة على سارة هن علينا مولاي هن علينا Jitolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Bis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, qaddes mulej l-emil ta' qima tagħna biex dak li qegħdin nistqarru bit-taħriġ tagħna tat-tieba f'dan ir-randan iħalli l-frott ukoll fir-ruħ tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għaliex inti ta' kull sena lill-fidili tiegħek oġbok tagħtihom li jitnatfu f'ruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għid biex b'ħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif huwa dmirhom, jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għal milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek Qaddis. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull quddissija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ttaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Qazza Marija Omm Alla, Apostli u l-qaddisin kollha u li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja.
għamil li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ija uħutini tolbu kif għallimna u ridna namlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jintej fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li tritjent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, palma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tijek inħallilkom isliem, natikom isliem tijaj, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tijek, għatija isliem u laqda li jintrit fija, jint li tgħix wissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma tal-bi kun ħani. Soba kbira b'qalbi minikitha, għal dnubieti wiskefri. Henna li, ja henna lina, o Ġesu, Skur għadwanzini, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jinarrit. Twissietek kolla meħabba, bahar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar, Tispalkiku ma konċ tijin tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad manżini, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jinarrit. Lilek għajn talena kolla, sita kollox jinwarrab. Biex jahasra jisil fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Henna li, ja henna li,
Gesù, skur at man sieht, dan hoppok, halvi kolla, haiti kolla jinarkit. Allah tiye yin sammartek, al miskif ramas halik. Waqtinti haiti sommi, qalbek bozzat habib. Henna liha, o Gesù, skur ad man zid, izdan hobbok, qalbi kolla, haiti kolla jinarkit. Nitolbu. U Alla, għamil li dan is-sagrifiċċju li joffrejnielek jibqa' jaħdem fina bil-ħidma qaddisa tiegħu u li nwettquh b'emejjel it-tajjeb tagħna bi Kristu Siedna. Ngħidu flimkien tliet avamarijiet hekk niftakru fl-emigranti tagħna kif ukoll fil-morda dawk li qegħdin fl-isptarijiet. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' Pinu, gometana l-malekin, għafdanek ġejnaħna, għaxin tilqana. Madonna ta' Pinu, u d-dimek herqana, ġejnaħna nitolbu, biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.